li tista' taċċessah billi tidħol net.com.mt u tagħżel Net on Demand. Mela, nilqawkom lura l-aħħar parti tal-programm NetAM u Roberta. Aħna wieħed mill-mistednin li ġili kien ikonna kien Matteus Grasso. Llum anka f'dan l-aħħar programm x'aqna nagħmlu kollegament miegħu wkoll. Kemm biex nirringrazzjaw, kif nirringrazzjaw il dawk kollha li ġili kienu mistiedna li kienu anka dejjem malli inċemplulhom jikkoperaw magħna u jiġu f'dan il-programm u anke jtuna l-kontribut tagħhom. Imma Matteus anke fil-bidu kien itina ħafna pariri għadu itina pariri spirana naqra pożittività wkoll li korna bżonn fil-bidu tal-ġimgħa speċjalment u llum jgħat magħna wkoll volja festa. Matteus kif int permezz ta' Skype? Tajjeb ħafna. Intom orajt? Tajbin. Matteus jiena għax dal-paroli il-lum jgħat hawnhekk biex ngħidlek isma' il-ġlek. Qed inalaqlu. Tiftakar? Qed jingħalaq ftit. Issa ma nafx. Issa saqsini x'hekk kabbarx il-ġlek jew tlifx il-kilos. Imma xi ħaġa li għandek tkun tafi illi f'6 xhur jiena ngħidlek kemm il-darba jagħmel hekk. Programm sieħ jagħmel hekk. Allura issa naħseb kiber miegħi, fimt? Jista' jkun jiġifieri illi bil-għajja naqas ħafna. L-għajja naqsitu. Dika waħda, issa mandu l-ebda skuta, Roberta, xiek vera qed jgħid li l-aħħar programm u allura għandu ktar free time. Proset. Inqatu skuta li mandu. Proset. Ekku. Minn nhar it-tnejn. Ħaniprofa nżid. Qed nipprova ta' nagħmel ġirja li emmulaw, 8 minuti futbol li emmulaw. 8 minuti futbol. Jekk tajt nifsi li nagħmel. Please, note. Normalment. Il-kelma niprofa deġa hija xi ħaġa li imma x'għandna nagħmlu biex nimmotivaw ruħna anke sħana. Fejbien, trid inti tħoss u tajt, imma l-importanti li tħoss illi huwa bżonn. Jiġifieri inti tirrealizza pereżempju tajt jiena jekk m'iniex ħa nagħmel xi ħaġa issa għax huwa bżonn li nagħmel xi ħaġa issa, jekk illum qed nilbes ħa nivvinta size medium, ħajkolli nilbes il-large. Ħajkolli nagħmel fuq xeba flus biex inbiddel il-gwardarobba għal xi ħaġa li ma rridix li huma sajtis ikbar. Tajjeb, u l-koll nafu illi jekk il-moħħna ħanejdulu all right, toqgħodx tħabber rasek, hawn soluzzjoni għax nista' nkabbar is-sizes. U mhux hekk. Issa fil-verità l-aħjar illi jekk inti rajt illi kiber sajz, tant tixtri ftit ħwejjeġ apposta biex kważi tħossok skomdu li qed tilbes dejjem l-istess ħaġa, b'tali mod li moħħok ħajlek jiena tal-mistħija qed nilbes dejjem l-istess. Imma inti apposta ħatażel li tilbes dawk dejjem l-istess biex il-moħħok tgħidlu malli terġa' inti tiġi medium hemm ruxmata ħwejjeġ nista' nilbes. Dik hija waħda minn dawk illi ħadd immotivak biex hekk il-bambel irid tasal. Però li trid tagħmel fejbien ovvjament kull min qed jarana huwa li inti issib number one xi dak l-aktar. Mela pereżempju fil-każ tagħna l-irġiel normalment fejbien tkun din nibża illi jiġri kif kien ġralu tziju pereżempju illi taħat tal-qalbu ħallina. Jiena nibża illi l-lumaw għada minix. Jgħan nibża li niġi biex nitla taraċ, forsi fuq dal-livell daqxejn għas-serju, nitla taraċ u naqta nifsi għadni tan zaħir, per eżempju, jew inkella nibża illi ikolli bżon nejn l-xaħat, għasin kun nistax naqta nifsi mill-ewel. Dawn huma affarijiet li aħna nirġi li bezzawna, ġifieri dik hija waħda minnhom. Imma mbagħad, waqt li dawk ħajkunu tajbin fejbin biex nibdew, mhux se jkunu biżejjed biex iwassluna għat-tul ta' żmien. Fil-ma sens. Ġifieri biex aħna naslu irridu mbagħad nikkreaw affarijiet li jeċitawna. Tgħid kieku bomba, kieku pereżempju kun il-best size small u jkolli daqqi ċatta, kieku tajjeb kieku jiena qed inġor xi ħaġa u flok ma naqta nifsi laqgħet inkun irid nieqaf naħdem għax ġismi qed jgħid li jaħdem iktar irsisti iktar. Kieku tajjeb kieku pereżempju qed nagħti l-eżempju l-itfal ukoll illi huma flok meta jkollhom idwejja jew meta jkunu vera happy flok ma jiżbugawx l-ikel jagħmlu l-isport, jagħmlu l-exercise, jiżbugaw fl-exercise. Għax imbagħad kif ngħidu anke fejn tidħol il-politika fejbien kemm darba smajniha, tkun ipokrita jekk inti tajt mod u tagħmel mod ieħor. U aħna bħala ġenituri l-istess, ma nistgħux ngħidu l-itfal li ħieta ikollok problema mhux tpejjeb jew tixrob, mur għamel l-exercise meta inti il-verità. Allura, dik hija xi ħaġa wkoll. Ma ta' dan il-ħsieb
biex dejjem Grazzi lilek. jimmotivana aktar. Grazzi tal-li dan kien Grazzi jemsek lilek. il-ħin. Matteus biex tkun magħna żgur li nkomplu Grazzi segwuk lilkom. ukoll fuq il-programm Tirum ta' Luis Tedesco anke produzzjoni ta' Erik Anselmura minn hawnhekk matul dan ix-xahar. Grazzi ħafna lilek Matteus u l-kumplament Grazzi ħafna. tal-ġurnata u long weekend. Nispara jkollok daqsxejn ta' long weekend.